Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo nieda l-iskema MGSS-PG għas-sena 2013 li mistennija tgħin studenti jistudjaw f'livell ta' masters u dottorat. Il-Ministru ddiskriva din l-iskema bħala waħda kompetittiva li iżda tħeġġeġ l-aqwa studenti japplikaw għal scholarships. Madwar 150 student issa benefikaw minn dawn il-fondi minn meta tnediet din l-iskema tul dawn l-aħħar 7 snin. Din l-iskema ħatkun miftuħa l kull min jixtieq jagħmel kors f'livell terzjarju ta' mhux iktar minn sentejn. Il-fondi varjaw minn minimu €2,000 bil-massimu ta' fondi li studenti jistgħu jibbenefikaw minnhom ikun dak ta' €25,000. Għalkemm din l-iskema nfetħet fl-2006 għall-ewwel darba se tkun introdotta skema li minna se jibbenefikaw studenti b'diżabilità. Il-Ministru tal-Edukazzjoni kompla jgħid li dan il-programm se jkun qed jgħin l-istudenti jagħtu kontribut bir-riċerka tagħhom f'livelli ta' dottorat. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo li min-naħa tiegħu tkellem dwar l-impenn tal-Gvern li se jkun qed jaħdem biex iżid il-profil akkademiku fl-interess ta' pajjiżna. B'dan il-mod jiġi kreat ix-xogħol ta' kwalità li jsaħħaħ direttament l-ekonomija ta' pajjiżna. Temm jgħid Stefan Bontempo.